Eccellenza, mistednin distinti, membri tal-Kunsill tal-Akkademja, Sinjuri, iltqajna llejla għal din is-serata kommemorattiva ta' kull sena biex infakru il-poeta nazzjonali. Din is-sena però hija kommemorazzjoni speċjali għax taħbad il-150 sena minn twelidu. Kien għalhekk li din is-serata mużiko-letterarja bil-kollaborazzjoni u l-permess ġentili tal-eċċellenza tiegħu Monsinjur Arċisqof, iddeċidejna li nagħmluha sewwa sew f'dan il-post fejn Dunkarm għatta bosta snin minn ħajtu, kemm bħala student kif ukoll bħala alliem. It-tema li għażilna din is-sena b'rabta max-xogħlijiet ta' Dunkarm hija tema kurrenti u li tolqotna lkoll mill-qrib: l-ambjent. Skont Albert Einstein, l-ambjent huwa dak kollu li mhux jien. U forsi għax mhux jien jew għax mhux tiegħi, ħafna drabi nitraskurawh. Jew għar minn hekk nisfruttawh għall-interessi egoistiċi tagħna biex, u hawn nissellef il-kliem tal-poeta Emanuel Mifsud, naqta' fjura u nibni kamra. Kliem imsaħħaħ minn dak li qal il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-ittra enċiklika Redemptor Hominis, li fija jirreferi għal bniedem bħala dak li bħal donnu ma jara ebda sewi ieħor fl-ambjent naturali tiegħu għal dak li jservih għall-użu u l-konsum immedjat tiegħu. Madankollu, b'xorti tajba, jidher li f'dawn l-aħħar snin stembaħna, jew aħjar kellna nistembħu. Għax kif jgħid il-Malti, min ma jismax bis-sewwa, ikollu jisma' bid-newwa. In-natura stess bħal donna xebet u qed tfakkarna li żejjed kollu żejjed u li dawn id-diżastri naturali li qed iseħħu madwarna huma l-effetti ta' dak li nsejħulu progress. Imma briħektek tal-anqas qed tinħoloq kuxjenza akbar favur l-ambjent u n-natura ta' madwarna, jew aħjar dak li fadal minna. U hemm bżonn naġixxu issa, qabel ikun tard wisq, il-kol kemm aħna. Għax kif tistqar l-enċiklika Laudato Si, u hawn nikwota, l-ambjent hu ġid kollettiv, wirt tal-bnedmin kollha u responsabilità ta' kulħadd. Min għandu parti minnu dan biss biex jamministrah għal ġid ta' kulħadd. Jekk ma nagħmlux hekk inkunu nagħbbu l-kuxjenza tagħna bil-pis li qed niċħdu l-eżistenza tal-oħrajn. Aħna l-koll parti minn dan l-ambjent u ma nistgħux nifatmu minnu, u meta nitkellmu dwaru nkunu qed nirreferu wkoll għal relazzjoni partikolari li teżisti bejn in-natura u s-soċjetà li tgħix fiha. U dan kif tkompletajt l-enċiklika f'paragrafu 139 nikwota, iżommna milli nqisu n-natura bħala xi ħaġa maqtuha minna jew bħala sempliċi sfond ta' ħajjitna. Aħna mdaħlin fiha, aħna parti minna u jkollna x'naqsmu magħha l-ħin kollu. Il-poeti, għax monijin bid-don ta' osservazzjoni u sensittività għal dak kollu li nħossu u jseħħ madwarna, għax għandhom id-dmir li jkunu il-mera tas-soċjetà u għax huma skont Oliver Friġġieri l-interpreti fidili tal-poplu, il-kelliema sublimi tad-tiġrib storiku u ambjentali tan-nazzjon, ma jistgħux jibqgħu sikta u ma jikkummentawx bil-versi tagħhom propju dwar din it-tema. Il-poeżija skont Friġġieri hija kkonċepita platonikament bħala rivelazzjoni divina
u nbidla romantikament f'emblema nazzjonali. U f'dan il-kuntest tissawwar sewwa sew il-poeżija ta' Dunkarm, meqjusa minn Friġġieri bħala lirika iżda li fl-istess ħin għandha funzjoni politika li twassal messaġġ lin-nazzjon. Il-poeżija bħala biografija nazzjonali. Għal Dunkarm, il-poeżija iruħ il-poplu u għandha tkun ispirata mill-ambjent u l-abitudnijiet lokali, għax inkella l-immaġinazzjoni tiċċajpar u l-muża torqod. Huwa minħabba fekk li Dunkarm ikkompona bosta poeżiji li jinkludu fihom komponent qawwi marbut ma' elementi ambjentali u pajżaġġistiċi. U la darba li tikabbar il-fiduċja nazzjonali fil-poplu ta' Art Welidu, il-poeta nazzjonali ma setax jonqos milli jagħti prominenza lill-aspett fiżiku ta' pajjiżu fil-poeżija tiegħu u jiffoka fuq elementi misluta mill-ambjent lokali. Għaldaqstant fil-poeżija ta' Dunkarm insibu bosta riferimenti għall inħawi tipiċi tar-raħal Malti u ta' postijiet oħrajn fejn in-natura fortunatament tal-anqas sa' żmienu kienet għadha ma ġietx mittiefsa. F'poeżiji bħal lil Ħażebbuċ Raħalt Welidi, fejn il-ġonna kienu għadhom iħaddru f'ambjent kważi idilliku li fih il-poeta jixtieq jibqa' jgħix għal dejjem. Kien għalhekk li għal din is-serata għażilna propju it-titlu Ħieles hemmhekk jinġabar ħsiebi. Vers meħud mill-poeżija Xenqet ir-Raba li se naqraw għal-lejla. F'din il-poeżija Dunkarm ipinġilna dera mill-isbaħ tal-pajsaġġ lokali il-barra miswar, fejn jista' jisma' l-għana tal-asafar jittajru f'sema safi, ixomm il-fujħa tal-plejju u r-riħa tas-satar, iħoss taħt riġlu l-irtuba ħelwa tal-ħaxix niedi, jara dwili u s-siġar tal-larinċ, id-dirajn somor godlija ta' rġiel li taħdem u fil-ħidma tanni u xbejbiet ħenjin u kollhom saħħa. Huwa propju f'dan l-ambjent li jħossu ħieles u fejn jinġabar ħsiebu u aktar minn hekk huwa propju f'dan l-ambjent li minnu jixtieq li tittajjar aktar ħafifa qalbu lejn is-sema. F'dan il-kuntest romantiku, dawn l-elementi ta' spissu huma idealizzati iżda drabi oħra Dunkarm jinqeda bihom biex daqqa bil-ħlewwa u daqqa b'mod aktar jiebes jiġbed l-attenzjoni tal-poplu Malti jew iċanfru tal-li qed iwarrab il-valuri u jiġħad l-identità tiegħu. Bħal missier li jċanfa lil uliedu għax jixtieqhom aħjar. Il-lista tal-poeżiji li jidħlu f'dan il-kuntest hija twila, imma bħal eżempju ma nistgħux ma nsemmux poeżiji bħal Nofs il-lejl sajfi, Wit Irda, Stedina, It-tifla tar-raba, Ir-rebbija, Inżul ix-xemx u lil Malta tal-lum u ta' għada. Xi wħud minn dawn il-poeżiji se ssir referenza lihom fid-diskors tas-Sur George Borch jew inkella se jinqraw. Nittama li dak kollu li ħejjejna likom illejla, il-versi mellisa u xi kultant niggieża fil-poeżiji ta' Dunkarm, l-ħsibijiet meqjusa u minsuġa bil-għaqal fid-diskors ewlieni li se nisimgħu dalwaqt, flimkien mal-melodija msaħra tal-arpa li se takkumpanjana matul is-serata, jagħtukom pjaċir u jservu ta' mezz li jgħinna nirriflettu aktar fuq l-importanza tal-ambjent, filwaqt li napprezzaw u nożu aktar il-ġmiel letterarju fil-poeżija tal-poeta nazzjonali tagħna. Nagħlaq milli minn qalbi nirringrazzja lill-Eċċellenza Monsinjur Arċisqof u lill-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joe Gallia Kurmi talli oġobhom jonorawna llejla bil-preżenza tagħhom u talli ġentilment tawna il-permess nużaw dan il-post majestuż biex intellaw din l-attività. L-tim kollu min-naħa tal-Kurja fosthom is-Sur Michael Paceros u lill-Fader Stefan Bonanno, lill-membri tal-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti, lil dawk kollha li b'xi mod taw siemhom f'din l-attività, is-Sur George Borch, l-arpista Jacob Portelli u l-qarreja Joe Gallia u Antonella Gallia Lofreda, lilkom li joġobkom tattendu għal din is-serata u lil dawk kollha li se jseguna fuq il-mezzi tal-medja soċjali. Grazzi.
Fil-biografija Dunkarm il-bniedem fil-poeta, il-professur Oliver Frigieri jitkellem fost ħwejġ oħra fuq kif Dunkarm għamel ritorn poetiku lejn it-tfulija tiegħu u aspetti ta' ħajtu li ħallew bixra psikoloġika fuqu u biddilha f'sublimazzjoni. Grazzi. U biddilha f'sublimazzjoni estetika. Għall-iskop tas-suġġett tagħna Dunkarm il-mottiv ambjentali ngħidu li l-poeta nazzjonali twieled ħażebbuġ fit-18 Ottubru 1871, jiġifieri l-aħħar kwart tas-seklu 19, f'ambjent rurali għal kollox. Raba' miel u ħdien fil-qrib u fil-qalba djar u ġonna tal-Larinġ u arja tajba. Il-ħajja kienet kwieta u kajmana, bla ebda vjolenza fuq l-ambjent naturali. In-natura tal-bniedem kienet għadha tirrispetta
In-natura kif ħalaqa Alla u bekk tħares l-ambjent fejn wieħed jista' jgħix b'ekoloġija dinjituża. Ħafna kienu jgħixu mill-art, bdiewa u raħħala. Ma kienx hemm mezzi sofistikati ta' trasport u l-biċċa l-kbira tan-nies kienu jivvjaġġaw bil-mixi minn post tal ieħor jew bil-bima fuq il-karettun. Għaldaqstant wieħed jieħu gost jaqra x'kiteb Dunkarm innifsu fl-ittra tal-25 ta' Settembru tal-1933 li biha wieġeb lil José Aquilina li kien talbu tarif fuq il-poeżija il-ġerrija u jien. Fost weċ oħra Dunkarm jikteb hekk. Ftakart fit-tfuliti fis-7 snin li għaddejt l-iskola tal-Gvern ħaż-Żebbuġ. Xi żmien kien dak mulejja. Tifel mibrum u ta' saħħa, sħabi kien jgħidu l-oħxon, imqareb bħal bosta tfal oħra, għandhom ngħix ftit iżjed, imma qalbi tajba. Qatt ma kien jagħmel bija ħsieb, laqgħat tejja qatt biża' ta' xejn. Binar ġiri u tiġrijiet, lob tal-boċċi, titjir tal-ħamiem, insib alla safar, bnadar, tiġbit ma' siġar, inżul fil-bjar, hawn fil-widien, bil-lejl raqda waħda sa filgħodu. Meta semma t-titjir tal-ħamiem kienet ifisser għat-tajra kite bl-Ingliż sewwa. U Dunkarm jirreferi għat-tajra f'diversi poeżiji. Waħda minnhom, waħda mill-poeżiji bikrien tiegħu, jisimha Waħdi, għandu biċċa sabiħa ħelwa fuq it-tajra. Jgħid ftakart fikom subien qalbenija li għattieba ta' qalbkom ħabbejt u kont magħkom fil-knisja, l-iskola, jew bit-tajra fuq xifer ta' bejt. Xi żmien, dik it-tajra f'idejja, dik il-ħajta f'idejja, ħarst imsamra fuq tikka ġo sħab. Kont nistħajjel li naħkem is-sema u fis-sema kont qisni ninsab. It-tema tal-mottiv ambjentali tidher sikwit fil-poeżija ta' Dunkarm, billi hu baqa' joss u jammira il-ħajja rurali fl-aspetti kollha tagħha, bleħħiet u deriet ta' dak li ġarrab fit-tfulija u biż-żjajjar tiegħu fl-inħawi ambjentali ħelwin li baqgħu imwaħħlin fi ħsiebu. Poeżija ta' dan it-tip hija prasepju ta' tfuliti. Poeżija oħra li fiha kwadru ta' ambjent Malti bla mittiefes hija Żjara lil Ġesu, fejn fil-bidu tagħha insibu deskrizzjoni ta' mgħallem tal-kelma li fiha mitgost. Minna sa nislet 5 versi fuq is-siġar. U ħelu kien leħinkom, ja siġar dejjem imżejnin bil-ħdura, li kontu mamulin meta tarbija jien kont nixxabbat markubtejn ħaddieħor biex inżomm fuq riġlejja. F'xi biografiji oħra bħal Dunkarm ħajtu u ħidmietu ta' Giuseppe Cardona u Dunkarm il-ħajja tal-poeta nazzjonali ta' Monsinjur Lawrenz Kakija, naqraw kif Dunkarm kellu jinfatam minn raħal twelidu billi daħal intern fis-seminarju ta' 14-il sena. U għal quddiesa fl-1894 u sentej wara beda jgħallem diversi suġġetti. L-aktar Italjan u l-istoria tal-Knisja fis-seminarju tal-Furjana fejn idinaw. Fejn kellu il-kamra tal-irqat kif kellhom ukoll għalliema oħra biex ma joqgħodux jiterqu minn raħal għal ieħor. Fit-tmiem il-ġimgħa kien imur id-dar ħaż-Żebbuġ u kellu wkoll il-vaganzi tas-sajf. Għalhekk baqa' jinteressa ruħu f'raħal twelidu u jaqdi l-ħtiġijiet spiritwali tal-parruċċani. Fl-1909, mhux fl-1910, ġie Malta l-Isqof Pietru Lafontaine b'mandat biex jeżamina l-andament tas-seminarju. U waħda mid-deċiżjonijiet li ħa Lafontaine kienet li l-għalliema kollha li kienu jorqdu fis-seminarju ma jibqgħux jagħmlu hekk. Għad li bħal oħrajn Dunkarm baqa' jgħallem fis-seminarju bħal qabel. Dunkarm kienet għadha kif mietet ftit żmien qabel u ma xtaqx li joqgħod imur għand niesu billi d-dar kien fadal biss ħoħ ġuvni li kien ta' karattru diffiċli. Dunkarm ma xtaqx joqgħod jivvjaġġa minn ħaż-Żebbuġ għal Furjana u lura. Għalhekk kera flett il-Belt Valletta fi Triq Lifran u dam joqgħod hemm mill-1910 sal-1936. Dan kien żmien ikraħ għall-poeta għax kif sar b'kidba fl-istess sittra tal-1933 lil Giuseppe Aquilina li għadna kif rajna minnha u jgħid hekk u jien sibt ruħi waħdi
minn Rom li kienet mititli ftit qabel, imbiet minn ħuti u meħbibi, mitfun ħaj fit-3 kmajriet fil-belt, fejn ma kont naf lil ħadd u ħadd ma kien jafni, u ma kellix sieħeb tan-niket tiegħi għal daqsxejn ta' sfur lelluxi li kien ifarraġni xi ftit blanja li kont għallimtu. Niftakru l-pożija lill-Kanarin tiegħi. Aktar kmieni u sewwa sew fl-att ta' Marzu 1926 deret stampata fil-Malti il-pożija Xenqet ir-raba li diġà il-President refera għalihom. Fejn il-poeta jagħmel referenza għall belt u x-xenqa li jaħrab minna. Aħna ħasinimgħuha kollha. Sa ngħid l-ewwel tnejn jiena. Iftħuli dawk is-swar ħa noħroġ barra fix-xemx għall-plana tal-asafar, flajru mimli bis-saħħa, ifuħ b'reħħet il-plejju, b'reħħet is-satar. Ma rridx niddellel iżjed f'dawn it-toroq li minnhom tidher terħa kaħla s-sema. Taħt riġlejja ma rridx qatran u żonqor qiebes bl-ħniena. Vera każ li Dunkarm ħass l-afsa taċ-ċaħda tal-ambjent naturali taraħlu fit-tfulitu. Għad li lejn l-aħħar mbagħad ta' dal-perjodu li qegħdin insemmu fejn kien joqgħod il-belt huwa beda jqatta s-sajf fil-viltjatura ta' San Pawl il-Baħar u l-qaliet f'San Ġiljan. Wieħed jista' jara logħtja estiva. Mhux tab xejn li meta Dunkarm kellu okkażjoni li jżur ir-raħal fejn twieled u trabba, kien tant jintela bil-gost. Fil-poeżija lil Ħażebbuċ Raħal Twelidi għafas fuq il-fatt li kien fuq qalbu li kellu jħalli ir-raħal li tant kien iħobb. Mill-banda l-oħra Dunkarm ma qadx lura biex jilmenta minn xamma ta' taħsir li bdiet dieħla bil-mod fir-raħal, anki sa minn żmienu. Il-Prof Oliver Friġieri fil-ktieb ieħor tiegħu Dunkarm jagħti 3 tipi ta' ambjent fil-poeżiji tal-poeta nazzjonali. L-ambjent uman, l-ambjent tradizzjonali u l-ambjent naturali. L-ambjent uman magħmul mill-bniedem li jagħti l-ħajja lil post f'sintonija mal-wirt naturali, l-aktar fejn jidħlu n-nies tar-raħal. L-ambjent tradizzjonali jitkellem l-aktar fuq ix-xogħlijiet tas-snajja tal-post billi l-ambjent huwa sostnut mill-bniedem. Dan hu wirt tad-drawwiet tal-imoddi. U mbagħad hemm l-ambjent naturali, l-aspett fiżiku tal-ambjent, b'riferimenti għall-inħawi tipiċi tar-raħal, tal-kampanja Maltija, biġmiela u l-baħar li dawwarna. Hawn nażel li nagħti 3 eżemplari tal-ambjent naturali kif fehmu Dunkarm fi żmienu li huma daqsxejn differenti l-ambjent kif nifhmu aħna llum. Pereżempju, fi żmienu Dunkarm ma kienx hemm il-plastik li qed ħammeġ kullum kien ħammeġ anke l-baħar u eċċetera u l-bambin jaf meta jispiċċa. Fil-poeżija wart lil Dunkarm insibuh jagħmel esklamazzjoni wara l-oħra fuq il-ġonna u l-wart u dawn qabbilhom mal-poeżija li tidher qiegħda tintefa' quddiem il-ġmilijiet tan-natura. U dan minkejja li għalih għal Dunkarm il-poeżija kienet meqjusa bħala xi ħaġa sagra. O poema tal-ġenna, o wart, o nwar li mħabba, o kliem li jfawwar minn ġol qalba tal-art ħanina, nisel tajjeb tal-ewn ta' ħajja, turija ta' ħlewwa, għajn ta' fwieħa, niżġa ta' safa, ta' saħħa, ta' benna, de kif titfi quddiemek il-għanja ħarxa li toħroġ minn fomna. Il-poeta nazzjonali jikteb il-poeżija stedina biż-siffa dieħla f'kamartu mimlija fwieħa mill-ġnien tistiedni joħroġ barra għax kienet bdiet ir-rebbija. Nikkwota l-aħħar strofa. U żiffa tvenven l-anja tar-rebbija. Eħles minn dan id-dieq, minn dan l-eluq. Reġet il-ħajja mill-imwiet tax-xitwa bħalhom fuq nieqa x-xemx tħares u t-tuq. Aħna għandna għaliex nitaxqu kif taxxaq Dunkarm meta kiteb il-poeżija It-tifla tar-raba li fiha 23 strofa. Fit-tifla huwa jara il-personifikazzjoni ta' min ħabrek xitwa u sajf biex jikkomunika ma' omna l-natura biex tasal tagħmel il-frott li għandna bżonn. Nikkwota l-ewwel u t-tieni strofa. Jiena rajtek kemm il-darba. Tal-qawwa ta' dirajku riġlejk ja bint ir-raba. Rajtek ħinja u daħkana, sjufu xtiewi tbakkar u tisar fix-xogħol tar-raba bla ma smajt minn fommok kelma li tmaqdar din is-sena. Inkella tnejda li bla kliem turi wisq tajjeb fil-qalb xemm moħbi.
Hemm ħafna poeżiji oħra li jitkellmu fuq l-ambjent fiżiku bħal Lodwa, Rebbija, Ġunju, lil Malta Anja biex insemmi xi ftit bisimhom. Bħala għeluq ngħid illi l-kura għall-ambjent illum tinħass ħafna iżjed minn żmien Dunkarm minħabba l-kriżi ekoloġika li għaddejja minnha id-dinja bħalissa u anki ngħidha bdieqa pajjiżna. Fi żmienna il-Papa Franġisku indirizza littra enċiklika tiegħu fuq l-ambjent Laudato Si lil kull persuna li tgħix f'din il-pjaneta biex jiżgura ruħu li ma jiskludi lil ħadd. Jidher li ħoss Papa Franġisku b'qalbu magħfusa lejn fejn sejra d-dinja li jseħħilha id-dar komuni tagħna. Minn dan id-dokument elaborat u estensiv li fih 246 paragrafu, nislet biss parti minn sentenza waħda li żgur tolqotna fil-laħam il-ħaj. Ma nistgħux ma nqisux l-effetti tat-taħsir ambjentali tal-mudell tal-iżvilupp tal-lum u l-kultura tal-iskart fuq l-umanità. Paragrafu 43. B'referenza bħal din għandna għaliex nitħasbu serjament li jekk ma nqogħdux attenti nispiċċaw neqerdu n-natura li minnha rridu ngħixu u eventwalment ninqerdu aħna. Dunkarm għandna bil-sienna iżbuħija tal-ambjent naturali u ċ-ċaħda tan-nuqqas tagħha kif ġarraba hu. Dan għandu jservina ta' daw l-ewlieni biex narfu nożżu u nikkonservaw it-tajjeb u s-sabiħ li għad fadlinna. Il-poeta kbir tagħna fetħilna t-triq biex baqal u bimpenn nisimgħu x'għandu xjejt illum iżjed mill-bieraħ lill-abitanti ta' dawn il-gżejjer. U jagħtini nlissen jien mhux li kien l-għożża tikber mhux dik kien. Grazzi. Xenqet ir-raba. Iftħu li dawn is-swar ħanoħroġ barra, fix-xemx, għall-plana tal-asafar, fl-ajru, mimli bis-saħħa, ifuh brieħet il-plejju, brieħet is-satar. Ma rridx niddellel iżjed f'dawn it-toroq li minnhom jidher terħa kaħla s-sema. Taħt riġlejja ma rridx qatran u żonqor qibeż bl-ħniena. Ma rridx nara l-oċuħ imqarsam berna ta' nies imdejqa li jitħattu ħudhom jew nies għażiena li titlajja u taħseb kif tallet l-ajra. Anqas nara ma rridx xebbiet żinżilli wiċċhom bħal karta u lawn in-nar xoftihom mingħajr sattra fil-ilbies ixerdu qalbhom f'imħabba fierħa. Irrid taħt riġli nħoss irtuba ħelwa tal-ħaxix niedi u nara fuq il-beraħ tas-sema safi u nisma' qalb is-siġar tħaxwex il-fewġa. Irrid nara d-dirajn somor, godlija, tarġiel li taħdem u fil-ħidma tagħni u ċuħ daħkana li minn fommhom toħroġ għaslija l-kelma. Il-kelma safja li minn qalbhom taqbes, kif l-ilma jfawwar minn ġoblata samma, il-kelma bnina li għalmithom ommhom nieżla mill-qedem. Irrid nara xebbiet xuxthom mikxufa, jew safra daqs id-deb, jew sewda tuta, ħarsithom berqa, kull ma fihom saħħa u bla ma jafu, ħenjin, qawwija f'imħabbithom sikta. Il-mixir żin għalkemm ġenbejhom jaqbżu ma' kull medda ta' riġel u sidrhom jisfen mal-mixja. Irrid nara li xjuħ ta' 80 sena jitħattu bla ma jgergru u mingħajr biża' tal-mewt li fuqhom bħal ħabiba tersaq, itennu l-ġrajja ta' żmienhom li jiftakru waħda b'waħda u nilma' ħaddejjin fuq wiċċhom qisu fuq mera il-ferħ, il-hemm, il-biża', it-tama li ntiżġu magħhom. Irrid dar ċkejkna li fuq ġbina tiżreċ ix-xemx ta' nofsinhar,
imżejna bl-aħdar ta' dwieli u tal-larinġ, nadifa u bajda bl-insiġ tar-raħal. U hemm nixtieq immut. Minn hemm tittajjar aktar ħafifa qalbi lejn is-sema. Aktar ħieles hemmhekk jinġabar ħsiebi fil-ħniena ta' Alla. Lil Malta tal-lum u ta' għada. Kont il-warda tad-dinja u sirt bħal miżbla. Min kull xorta ta' qżiż dieħel ġo fik. Inti tilqaw u tifraħ marabela u d-dinja titħaq bik. Fejn hu l-għaqal ta' rġiel? Fejn tan-nisa l-mistħija fil-ħars, fil-kliem, fil-ilbies? X'sar minna l-warda ta' ġbubija? Aj għada, kollox irmejd bla qies. Għax ruħek mardet mingħajr ebda rażan, is-sem barrani dieħel ġol il-bliet u ż-żgħażagħ tiegħek jixorbuh u jiskru jitkasbru bidnubiet. U s-sem joktor u jiġri u miexi għal-pesta firħula wkoll u jmut qudiema sliem. Ma fadallek lil ħadd min jilqa' l-ħsara għax ma baqax ħlif kliem. U qalbek birdet, għax m'għadix issaħnek dik lemna mqazza li fil-jum tal-hemm kisret lodda tal-ajra u fuq santirmu kitbet storja bid-demm u rebħet għadu li ħadd ma kien rebaħ. Inti kollox niġġist, djar u triqat. Sa fis-satra tal-Knisja ddaħħal miegħek il-kesħa tal-fruat. Meta jasal bit-tifkira mqazza, Settembru mbikki u fl-oqbra minsija jitħarrek bit-tnejda twila l-adam ta' dawk il-qalbenin. Isma' minni, tersaqx bit-tifkir fommok, birrant fidejk qudiem il-monument, jiena ngħidulek, gidba sar tifkirek u gidba l-monument.
Għax jiena rajtom lil missirijietna, erwieħ ħosbina jduru mal-iswar, ħarstom miksura marbutin dirajhom fuq iżdra tal-azzar. Ifittxu l-wirt li ħallew huma u jxenglu rashom għax maraw imkien u reġgħu niżlu ġo qabarhom ħimda bħal min tilef iż-żmien. Malta, jekk għadu ma nkitebx fis-sema għalik il-ħaq li mess lil Babilon, arġa' lura fuq triqtek min ifejqek jistennik ġo Sjon. Lid-Dilja. Ħaddar ja Dilja taħt ix-xemx ta' Mejju, ifrex iżraġen massisin mal-moxa, fuq art twelidi tħallix xiber blata ħawli jew mnazza. Onfoħ ilem balewn id-deb li jilma f'xuxiet trabi minn tal-bdiewa tagħna, jew sewda bħala ħbub għajnejn ta' xebba smajra qamħija. Meta Settembru mbagħad jasal imċajpar, rotti l-għenieqed kollhom saħħa u benna. Fawwar il-btiet imbimbit safi u imla djarna bifwieħtek. Ħalli iżjed ma narawx fuq xad gżiritna minn dajjes qodma u maħmuġin jitferra ta' parsi imbit li minnu l-ebda qatra ma taf id-Dilja. Ħalli ma nisimgħux lil min jadirna u jitħaq bina minnu fih. Mhix tjieba it-tjieba żejda, bluwa kbira tixtri il-mewt bi flusek. O Malta tiegħi, ma rajtiex id-daħka, ma smajtiex tfaqqa fuq xoftejn barrani, u rieħ imlibsa kullimkien bid-dwieli għoljiet xemxija. Tħares lejn dari, la tistmelx is-sena ġdida li tarfek kif ittuq id-Dilja.
Iżbor u qaċċat, tħallijiex tisserdak. Iżda monija biftit nieqed fuq qasbiet imsalba, żomma bejn għolja u baxxa. U jekk xi marda il-erq tmissila, jew il-emba inkella il-werqa sfajra, roxxila traba tal-kubrit, saqqija bl-ilma tar-ram u loqsma jerġgħu ħodor. Forsi mhix ċajta, mhux għax hekk kien darba hekk jibqa' dejjem. O Malta, Malta, li ma ġid jekk taraf twarrab mill-mejda dak is-sem li tixrob. U biss bil-qatra minn tad-dilja tiegħek tifraħ ma' wliedek. Tħallix fit-toqol tax-xogħol tiegħu li l-ħaddim tiegħek biżel u qalbini ilaċċi taffih li bid-demm ta' siġra mrobbija minnek. Hekk huwa ma jiskirx, ma jħassarx demmu. Moħħu jkun f'siktu, qalbu tkun qawwija. U fuq uliedu ma jingħalaq kmieni għatu ta' qabar. Nixtieq nirringrazzja ħafna lilek sur President u lill-Akkademja tal-Malti li qed tonorawna b'din l-inizjattiva waqt li qed infakru lill-Aziz Dunkarm. Aħna għandna dejn kbir ma' dan ir-raġel. Il-ħasra hija li il-kitbiet tiegħu huma f'periklu li jintesew. Tkun ħasra kbira. Jalla avvenimenti bħal dawn mhux biss ifakruna f'dak li rċivejna imma fir-responsabilità kbira li għandna. Wara kollox Dunkarm għamel għażla konxja deliberata favur lil-sin Malti. Kellu kapaċitajiet u opportunitajiet oħra u l-għażla tiegħu li meta għamilha kienet forsi kontroversjali u kontrokurrent lilna switinna ta' ġid kbir. U ta' dan ma nistgħux la ninsew id-dejn li għandna miegħu, imma wisq inqas inħoss li nkunu grati jekk ma nqalbux il-paġni tal-antoloġija tiegħu u nitpaxxew bil-kitba tiegħu. Oliver Frigieri, Alla jaħfillu, għal sew li l-poeta huwa profeta. Għax meta taqra l-Dunkarm tirrealizza kemm hu veru u kemm hu attwali. Għandna bżonn nisimgħu iżjed lill-poeti tagħna, mhux biss il-Dunkarm. Għandna bżonn nisimgħu iżjed fi skitt ta' qalbna il-kelma ta' min iħobb tas-sew u għax iħobb ibati, għax iħobb jibqa' jittama. Kont qed inħares lejn il-motto tal-Akkademja tal-Malti. Il-lingwa, il-sienna, huwa dak li għandu jaqqadna fid-djar tagħna u għandu jkun ta' ġieħ fost id-dinja. Ġieħ il-barra, għaqda ġewwa. Kultant meta nisma' l-użu tal-Malti llum nitwaħħax. Donnu m'għadniex kapaċi nitkellmu bil-Malti ħlief bil-Google Translate. Darba minnhom kont qed nisma' kummentarju flimkien ma' ommi li segwi l-aħbarijiet jisa parti mir-reliġjon tagħha fuq l-istazzjon nazzjonali u fil-kummentarju sportiv il-kummentatur qal dwar plejer li rema xugaman. Rema xugaman. Il-lommi jettila to throw the towel.
bl-Ingliż tagħmel sens. Ma bil-Malti rema xugaman. Tila ma smajtux qal? Qalt li ommi, sinjal li għandu l-flus biex jixtri ieħor ibni. Rema xugaman. U tant espressjonijiet oħra tal-Google Translate li qed jeqirdu il-Malti. Donnu l-Malti mhux kapaċi jesprimi kunċetti, ħsibijiet li huma wkoll attwali. Huwa faqar kbir, imma il-faqar ġej mill-fatt li fis-sistema edukattiv mhux għax tingħata l-importanza li xraqilha lill-letteratura, mhux biss fil-sinna, imma f'kull lingwa. Jekk inti ma ltqajtx mal-letteratura, ma ltqajtx ma' kultura, ma ltqajtx mal-ilsien tagħna. U nixtieq nagħmel appell biex fil-kurrikula Dunkarm ma jintesix, għax anke dan huwa periklu. Biex inkunu politikament korretti, inwarbu l-eruq tagħna u minn għalina għażilna aħjar. Nixtieq nirringrazzjakom ħafna u nuri l-apprezzament tiegħi għax-xogħol kollu li tagħmlu. Ma naħsibx li jkun hemm ħafna jgħidulkom grazzi, imma hemm bżonn li xi ħadd jgħidilkom grazzi tal-perseveranza biex aħna l-ilsien din l-om li tatna jisimha mhux biss nindukrawh, imma wkoll nippromovuh u nwassluh lill-ġenerazzjonijiet futuri arrikkit imma dejjem bis-safa primordjali tiegħu. Nirringrazzjakom ħafna, kif nixtieq nirringrazzja wkoll lil Qarrejja u lil Jacob ukoll li bil-majestrija tiegħu fuq l-arpa tagħna ftit toma ta' sbuħija li ħafna drabi hija banalizzata għax ma tkunx esegwita kif jixraqilha. Dawn huma kollha melodiji nafuhom. Aħna fil-ġergo ekklesjastiku ngħidu jafuhom il-bankijiet. Imma mhux dejjem nisimgħuha fuq l-arpa ta' Jacob. U għalhekk Jacob nixtieq nirringrazzjak ukoll. Grazzi lilkom. Jiena jimpressjonani dejjem il-bidu tal-poeżija lil Malta tal-lum ta' għada. U kultant meta ngħaddi fit-toroq niftakar sirt misbla, din il-kelma jibsa ta' Dunkarm, kważi 100 sena ilu. X'responsabbiltà għandna. Il-kol kemm aħna. Ma nissogra nipponta subajja lejn ħadd, il-kol kemm aħna. Ma se nagħmlu? Nisimgħu il-kelma tal-profeti tagħna u mhux nisimgħuha biss, nixtarruha u inħalluhom jibdlulna qalbna. Grazzi ħafna.